Aktar minn 900 persuna li l-maġġoranza tagħhom huma nisa ser jibdew jieħdu l-pensjoni kontributorja għall-ewwel darba. Dan grazzi għall-miżura ta' Gvern Laburista fil-budget għal din is-sena li tirrikonoxxi dawk il-persuni li ħalsu minn tal-inqas 10 snin bolol iżda ma kinux intutolati biex jirċievu l-pensjoni kontributorja għax ma ħalsux bolol minn Jannar tal-1979 il-qudiem. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon. Il-Ministru spjega li minn dan ix-xahar ukoll daħlu fis-seħħ konċessjonijiet ġodda għal persuni li jkunu jridu jħallsu bolol neqsin li għandhom. Fil-konferenza anke kif imħabbar fid-diskors tal-budget f'Ottubru li għadda, intqal li dawk il-pensjonanti tas-servizz li għandhom aktar minn 72 sena jew li matul din is-sena se jalqu 72 sena ser igawdu minn aktar titjib fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali tagħhom. Hawn intqal kif minn dan ix-xahar ser tiżdied għal darb'oħra b'200 euro l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li jiġi njorat fl-assessjar tal-pensjoni tas-sigurtà soċjali biex b'hekk is-somma sa telet għal 3,066 euro. Il-Ministru Michael Falzon spjega wkoll kif ingħata bidu għat-tneħħija tal-anomalija fil-pensjoni tar-Romol. Miżura oħra b'saħħitha illi fil-fatt toroqgħod iktar minn 12,000 ukoll numru perċentaċċjoli ħafna minnhom huwa nisa fejn bdejna triq biex il-pensjoni tar-Romol meta jiġi nieqes il-persuna li kellu l-pensjoni minn flok tieħu 5-6 tibda tieħu l-pensjoni kollha trid tintiret fl-intir tagħha. Il-Ministru Falzon għal li minn Marzu madwar 3,200 anzjan jew anzjana li jirċievu l-għajnuna supplementari saru eleġibli awtomatikament għall-għajnuna medika bl-aħlas jew kif inhi magħrufa bħala l-karta r-roża. Huwa ħabbar kif in-nefqa globali fuq il-pensjonijiet kontributorji u mhumiex kibret b'489 miljun euro jew 86% għal biljun u 58 miljun euro. Dan ifisser li l-pensjonijiet kważi żdiedu bid-doppju mill-2013 sas-sena 2021. Intqal li n-nefqa fuq benefiċċji kontributorji u mhux kontributorji bel-2012 u l-2021 żdiedu b'aktar minn 300 miljun euro u għall-ewwel darba qabżu il-biljun euro. L-akbar qabża kienet fil-benefiċċji kontributorji li żdiedu b'45% għal 905 miljun euro. Intant fl-istess konferenza ġi spjegat kif Marzu se jintem l-eżerċizzju amministrattiv biex minn April isir il-ħlas tar-rati l-ġodda tal-inwork benefit. Ir-rati preżenti ser jiżdiedu kollha b'100 euro għal kull wild. Fl-istess waqt tidħol fis-seħħ ir-rata ġdida ta' 200 euro għal kull wild fil-familji li ser jibdew jibbenefikaw mit-twessih tal-limiti ta' dħul. Għal koppji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu l-limitu ser jitla minn 35,000 euro għal 50,000 euro. Għal koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem il-limitu ser jitla minn 26,000 euro għal 35,000 euro. Għal ġenituri waħidhom li jaħdmu il-limitu ser jitla wkoll għal 35,000 euro minn 23,000 euro.